L-ewwel taqbad is-sesame seed oil u titfgħu fil-wok u ssaħħnu sew. Mbagħad taqbad il-majja li tkun qattajt qabel biċċiet irqaq u tagħmilhom stir fry, jiġifieri taqlihom malajr. Mbagħad taqbad il-meraq tal-lumi, ginger, bżar u melħ u għandek stir fried lemon pork. Malajr tagħmlu kieku? Le stir fried kieku malajr tagħmlu, imma jien ma tantx nagħmlu peress li l-qali ma tantx healthy. Ma jimportax għalija. Jimporta nisselef daqsxejn il-wok ħalli għadha nipprova. Mela le, ippruvaħ. U m'għandek xarta ta' għandi liħor. Mawx għalik int. Grazzi ħafna. Ciao. Oh my God, reġantella kollox. Taqattar il-bottle trap. Charles! Wow! Charles, eħda xejn, saw jek joġbok. Ma joġobnix. U għajja, għaw kullim kien ilma taqattar il-bottle trap. Oh, Sally. U kol, minn fuq letni, u sib, toqgħod tajjarni. Taf kemm ili ngħidlek biex tissikka l-bottle trap biex forsi jieqaf? Il-pipe tan-nifs kelli bżonn nissikka lek biex ma jibqax jitfallek iktar ossiġnu. Aj, ma how funny you are. Taf xi ħsaret issir? Umbagħad nara. Taf kemm ilek tgħid mbagħad nara. U ħanerġa' ngħidlek, umbagħad nara. Illejla ma nistax. Aħar sa ngħidlek, jekk ma taqbadx issewwiha lejla, sa naqbad u nsewwiha jien. Għalfejn qed titħaq. Le, għax tagar xi ħaġa li kien qalli nannu żmien ilu. Iva, għalhekk qed titħaq? Taħseb li minix kapaċi nsewwiha? Oqgħod sfida jaqżis. Issa narrik x'kapaċi nagħmel. Ja, kiesa huwa rdit. I'm third. I have seen you, though. Paul, isn't it? If Risley's not coming, perhaps I'd better get back. I didn't know you knew Risley. He's a dangerous man. Little of him certainly goes a very long way. You like this music? I'm afraid I do, yes. Sweet water from a foul well. Good waltz is more my style. Jinser sal-bar minn istandu, m'għandek bżonn xi ħaġa qabel nitlaq. Le m'għandi bżonn xejn. Okej, narakom bar. Aj, maġuġi! Xejt fuq? Xampu tuża? Iskot. Ħaddum ġejbija minn tix ninduna li qed tiddejjaqa. Ndejjaqkom daqshekk, ma kontx nagħmilkom daqshekk dutturi ta' ħanġibilkom drink ara ħalli taħfru li. Minix qed nofri lilek jien nofs gost. Ejja, x'se tixorbu? Għax aħna ma nixorbux ma' kulħadd. Lili ħadd ma jgħid li lem. Aħna nibdu hekk. Qed ngħidlek mhux lilkom qed nofri. Okej, kollu si. Ma smajtix tgħidlek, aħna ma nixorbux ma' kulħadd. Qedlek imma jien qed nofrilkom. U ma qed jgħidulek le. Lilek ħadd ma kelmek, dabbar rasek. X'aħjar iddabbar rasek int balalu. X'qed tissa? Smajtni sewwa xi. ċar. Ħalli f'idejja għax dal-balalu kien sa jitlaq. Ma naħsibx ta' naħseb iktar int se titlaq. Żewġ għażliet għandek. Tassew, x'inhuma? Jew toħroġ bil-kwit fuq rijlejk, jew toħroġ fuq l-idej.
rasek, qabel titgħallem iġġib ruħek man-nies, tersax iktar law, fim? ċar ma konċ namlek daqshekk kuraġġuż. Tassew impressjonajt minni. Ħaġa żgħira, piece of cake. Għajd Edward, Għandi bżon plamer tajjeb. U malajr. aħna s-soltu nqabdu l-Franciscisku. Għala, xin għala? Dak il-panik kollu, sa niġi nirranġa l jien. Tu jsib, il-ċalli ma najdlu xej. Issa nċempillu biex għadan ta' għamew il-kazin, u sa' kem kunu jatem, jien niġi nirranġalkom kollox. Tajjeb? Ara, m'għandekx għalfejn iġi podda għax traj toolbox ġdida, mimlija. Għal-għada mela? Okay, thank you, George. Mela, għal-għada. Nieqaf noħroġ mill-karozza, naħfu minn sidu, noħorġu mit-tieqa, insabtu d-dej marat, u l-aħħar waħda bis fuq. Mijaj ma jitkesfux. Mistek ma jimpurtax girls permettu li munnu f'Italja. Id-dum xax ma jkollniex min jipproteġina. Min issandu. Proset, ħadim ta' veru tajjeb. Thank you, Aldo, ħabib ta' veru int. Ħallik mit-thank you, dendel il-flus, ejja. Ejja. 20 ftem, mux hekk? 25 jek joġbuħi. Għax kelli nġib xi 4 drinks u qabel ġejt int. Ejja, allora dak irid neħelhom jien. Mela jien hija, dak parti mix-xogħol. 25 ejja. Isma', ma weġġajtekx l-ewwel hux. Għal-ħabta tas-6 u nofs ta' filgħaxija, żewġ ħabsin li huma meqjusa bħala perikolużi ħafna mill-pulizija irnexxielhom jaħarbu mill-faċilità korrettiva ta' Kordin. Għandna informazzjoni li qabel ħarbu irnexxielhom jisirqu pistola ta' wieħed mill-gwardjani tal-ħabs. Il-pulizija tixtieq tafża lill-pubbliku biex iżomm il-bibien u twieqi msakrin sew. Fil-waqt li min għandix informazzjoni dwar il-ħabsin maħruba mitlub iċ-ċentral fuq il-modu. ċetta! T-prova tħassar li demmi? Ma xaqta tajtni! Jien, xaqta tajtni, ċetta mela wara l-bib. Għax għalfu l-ħabaj li ħarbu ġerġ ħabsin u ġejt iżakkar l-bib sewa. Mela sakkar sew, ħammur sakkarna tal-bal, ma xaqta għalli bil-qata li tajtni. Kollox, instabu 4 ratas li riżulta li kien fihom madwar gramma eroina. Hello? Oh, George. Mela fejn qiegħed? Okay, tajjeb, mela nistennik. Mela le, ħansa jgħalu. Charles, George, xiex kelmek. Skolli niġi. Narak minna ufti tiħol, mela George. Ciao, xbin. Taqsa l-kazini. Eksew, jien nippreparalek breakfast komessi deve. U insej il-kazin. Mux gostu pjaċir tijek li toqgħod tagħmel il-breakfast. Jien qatt ma qabbatek tagħmel il-breakfast qabel ma ġejt int. Bella kafe u suq ħammorru. Xorta kod ngħaddi. Għal komplimenti, ħadd ma jirbaħlek. Inkun ma kun irid li tgħid grazzi. Għal daqshekk. Grazzi. Thank you. Merci. Danke. Happy issa. Ciao. Tlaqt lemjem. Catch you later.
Kollu sew? Nisper li ma jindunax. Xilduna, dak ma li jasal kazin jibda ux li jinsa. Għaxek jinduna tgħid kemm idum jajarni. U jek għab s-ġiba bikbira, ejja nibdew. Issa, biex ikollok biċċa xogħol tajba trid iżarma kollox biex ma jkollok dubju ta' xejn. Inti taf, mhux int li mgħallem? Lil malatu, Ekku ħaġa li għamilt. boli. Mux tab xejja bell-ilma. Kellek daħżina. Issa ximis. Mux nerġaw narbaw kollox kif suppost. Ekku, lesti. Tista' tiftaħ l-ilma. Xi ħadd waħħallek daw żejda. Mor prova. Għatlek kollu t-torti għak. Stortija! Kif tista' tgħidek? Għatlek biex iċċempel li ċesku biex irranġalek l-ilma. Immin trid tagħmel ta' rasek, trid tħabbat lili. Ma tistħix tgħidek, hija giddib. Irrid inħoloq post speċjali għalik l-infern. Mhux tal-li tidej, tal-li giddib ukoll. U ma tifhimx patakka fil-plumbing. Imissek sewwejtu int jekk intaqsek bravu. Għaxiret ħanejt il-George, dak kien għala xi biċċa xogħlek, mhux biex jidej bistajjeb. Lili ta' għax jekk niftaħ nidaj ma neqabx. Ħallik midda, aqbad it-triq u tlaq lil barra. Iżjed jinġejt intriga bik. Nifqol grazzi. Grazzi ta' xiex tal-li jerriqt li kulma? Ngħidlek, int ma tidajx, imma ġġal il-min. Ara mhux se noħodlok flus. Aħjar immur lem qabel ma. Hello, Franz. Jien Edward, il-kuċin ta' Charlie. Charlie, relax. Għandi bżonnok malar kemm jista' jkun. Meta l-qreb li tiġi? 3 oħra. Le, jien għandi bżonnok issa. U jekk inħassek doppju? Tajjeb, narak mela. Hawnhekk għandek sija xogħol tajba ħabib taf. Tajjeb, tista' tibda mela. Odda mhux problema, x'għandi toolbox mimlija. Issa, jena tlaq minn għand in-nies. Jiena ġejta biex nara x-xogħol hawn biss. Ma jien issa għandi bżonn ix-xogħol. Ara Franz, ara kif sa tagħmel u waqdini. Għal-flus tħabbilx rasek, mhux problema. B'rispett ta' ċali se naqdik, tafx, ara kif nagħmlu. Għatini ċans ħalli mmur nixbor kollox u nġib skuża għalli nitlaq minn fejn jagħtu, mbagħad nixi nibdilek hawn tajjeb. Għandi daqsxejn ta' problema, għax da waqt sa noħroġ. Mela ħallu kollox għal allura. Le, ma tarax, għar sa nagħmlu. Jien se nħalli l-bib imbexxa, inti jaħdem għall-affarijiet tiegħek u kif tlesti sakkar l-bib wara. Teħux għalik ta' imma jien ma neħux gost nidħol fi ħwejjeġ in-nisbetu ma jkunux hemm. Għaw 40 lira. Mbagħad kif tlesti, erġej antik 40 lira oħra. Tajjeb hekk? Issa itlaq ħalli tfittex tiġi lura. Fimni la qed insisti, dawla tarani miha, dawla tarani miha. For a prisoner in the street. For a prisoner in the street. Woo, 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 woo. Yeah.
Dak George vera qasqus. Basta ċempin li biex imur niltaqam jew kazin. U baqa ma tfaċċax. Dejjem ngħidlek nies bħal dak m'għandek xi tridhom. Ta' għax kien tgħid in-nanna, God rest her soul, dejjem għamilha ma' minnu aħjar minnek. Mela lek qed tagħmilha miegħi int. Kieku xi darba joħroġ ħaġa bis-sens minn ħalqek. Da żgur għax li qed ngħid ma joċċal wudnejk. Ħara ma ġewx nibdew. Jien sejsa supermarket, tik tiġi miegħi? Diġà ftit. Wa jesem billi toqgħod waħdek. Bħallum ikun hemm Karen xogħol. Nagħmel naqra ġel u mmorru. Naqas ħaq il-ġel leħlej. Basta. Ejja mejjex bħallum ikun hemm Karen xogħol. Ġibni ġel mhux qedaw. Forsi nqalala xi ħaġa. Imbagħad fuq kollox, ma tagħtix kasa tgħid. Dejjetek tiġri waraj. Ejja ħallas paroli ħammarru lem. Taf li nħallas taħ darba. Iva, u d-darba ta' qabel minn ħallas. Indeħesa ġewwa x'inserċi affarijiet, tilħaq daħħa gol fil-karozza. Jien ukoll. Ciao. Signori, ho pazienza. Dalu casa nsejtom, ħallastomx, insomma, għala taħħom. Mela ma ġiġ dak iċ-ċuples ta' plame, bibadhom pesċa. Mela ma għatux il-bib l-ewwel? Mux jent rix tlaħħal. Ma naħsibx taf, mhux int qattaqt ir-ranġa biex tidher ħelu qabel ma ħriġna? Isma, ma daħlunix il-ħabsin ux. Ux ħabsin. Int ħalejt il-bib miftuħ u issa tipprova ssib skuża. Jiena laqtu l-bib. Iva kollox sew. Charles! Xiet li? Ħajaġ, mxat bil-ġik. Kif taf? Ix smajt ħoss. Xħossu. Smajtu? ħakkan, ix ma nistax. Għalix? Għax għabad il-pipi. Xujek niqab nitsanna me taħtni. Forse tibxi daqsik ribtijaj. Għax meta nibsa nkun rrit nħok ma xaħat. Ma jrida jgħana minna ħok. Kersa, mersa. Kok. Issa, ġebdaħu kol.
Kollox sew ngħidlek. Fejda ħada qattus. Mhux bil-bib li xaħħalla miftuħ? Jiena laqdu l-bib u da ma sajjer biha, fimt? Le anzi, ħasan mura xajqani. Għalli, rejja sa' kem kont marżus. Ix qed tagħmel? X'indaħħal ix-xilja f'posta. Ma tarax, l-ewwel nimsħuhom. Nimħuhom. Mela, dalhom fil-kapit, jekk hemm xi bajda tal-cockroach, jinfestawna. Taf x'nagħmlu jaqblinna? Nagħmlu fl-iskatur, nimlu fl-ispirtu tagħna, noqogħdu nbaħħu kollox biex inkunu fi żgur. No, tkessaħ. U batek ikun hemm bajda waħda ta' cockroach, ikonna nġibu min jiffumu tal-post. U ma tkunx tista' toqgħod fil-post tal-tettim u teħel balla flus. Għal-cockroach bissaw, għal-nies mawx forsi neħles minnek darba dejjem. Mela, mbagħad nipoġġuhom fuq il-kabit u nagħmluhom alphabetical order. Biex bekk nkunu nafu meta jonqosna xi ħaġa. Taf x'jaqblinna nagħmlu għala? Nagħmluhom label. Nikbu isem ikun jom minn għamilhom u jekk għandux tfal u date of birth tiegħu. Tajjeb, ħalli nkunu fi żgur. Ħammur nagħmel bera di ħammur nagħlaq television ħeles minnek. Le! Għalfej, rrid nagħmel xi kors speċjali issa biex nimla l-ilma wkoll. Għaxħad għalli li mhux kapaċi nsewwi bottle trap u vit. U dak it-tali ħajkollu jibla dak kollu li qal. Unta ngħidlek x'nagħmel għamlu inti ħammur nagħlaq television. Mur, għal dak li ngħid ma joċċal widnejk. Għalli għet il-plamer, kif kien ibexxa l-bib? X'ġara? Mela reġa' bdilek. Ġejt tipprova l-vit ġajt? Għablajt il-sinek? Naf x'ġara. Ġejt titlobni skuża għal dak li qedli. Mhux vera. Edward. Bossa tal-ħalek ħana laqulek. Taħħetlek. Għax tilbejajnek tiħu. Għadli għamna naxħaġa x'niklu għax inna jumej, siebi ma niklu, għajdlu, ejja. Nistamu nagħmel pipi. Kont sanejlek fejtfu. Issa sapportija. Għamlen naxniklu għax nikollok wiċċek. Oj, għala kif kelmu ta'? Ejja, aħna nitkellmu kif irridu kif joġobna, rajt? Kollu stow, jikon ħalajlek biex taħdu aktar blerra, għandu naqxaj rasu jibsa kultant. Għallek xudu aktar blerra. Fit-kuġina? Naqtaw da' diskors fil-vojt. U għamlen naxniklu għatlek. Pera, le, kif xieġobkom? Enċa tirtiku. Naf, għamel xaħġa. U xaħja dejdu li jitkom xie t-preferu? Per eżempju, t-preferu sandwich jew xie plazzum? Għamel biex tejħobs. Biex t-preferjum, bil-zejt jew bil-butir? Biex t-preferjum. Bil-botir jek għandu. Bil-botir. Perżut tu ġobon tajjeb? Tajjeb. Perżut, u anka ġobon għajdu ek. Ejba tajjeb. Ma jkolli namlilkom il-provolone light, għax dak bissanna. Għamillom dal biex tejħob, sa toħod li ruħi. Xieġi firri ġobon lajt bissanna? Il-ġobon tal-ħak li xrajt fejn. Għax dak ġajt għamiltu l-ura meta warrabt int. Għalix? Għax dak jirritali saqaf taħli. Fi ħafna kaloriji u mux tajja per pressjoni. Jien ma jippurtanix mill-kaloriji, pressjoni m'għandix u li ma jirritali mkien. Imma meta tikber, taf titfaċalek il-pressjoni u prevention is better than cure jgħidu. Ivek jgħidu u ħana millek il-kjur għax l-isparsa nebatek, immint kif trid tindaħal kollox? Jekk jien rrid nikol ġobon tal-ħak, ġobon tal-ħak nikol u dox tindaħal. Mela nsejx kienet tgħid Ussa toċ jisem minn nanna. Min fuq il-grazzi. Min fuq li nieħu sib saħtek. Għamil li grandismu pjaċir, u tibża li għal xejħat ma patali, tux nefsa? Għad, minn fejn tajet minn ixtrux. Najjat kemm irritu kemm joġobni għax hawn ġewġo dari, jek id-dajja, tabsa! Ent ħatam l-na xniklu. Għasa naqbat nispara fuqkom. Perżu x'ti preferu? Dolce, jew kotto, jew forsi xi preżawla? Okej, kollu sew, għallu fidejja. Rejnu, ejja. Mux jien. Għatta ma t-istannaw xaħat? Le, konna għed nistennaw 4 russi biex jiġu għalek rawna. Għed id-daħħa, rajt, ta' kem jaffi daħħa, jek id-daħħa ma l-naf id-daħħa, ek jenta. Le, ma konna għed nistennaw il-ħat. Imxu ħana l-om inġi. Imxu t-najl intom. Imxu t-najl intom.
Alla, ħafu, ħafu. Imxu, imxu. Anke, imxu kol. Anke, imxu. Lej, wara minn hemm u ma rridx merijiet. Għax ħażin tispiċċaw. Għax ħażin tispiċċaw. Min hemm? Jien! Tara kif sawwetlek li fissa ta' fuqi. Eħles minna. Taf kemm minni biex naqbad magħha. Issa ġiet tiġri warajja tinna neħles minna. Jekk musa teħles minna jien, sa teħles minna jien. Kollha saw, kollha saw. Se tiftaħli u se tħallini għaw barra? Ma nistax niftaħlek bħalissax mhux li bes ħwejjeġ għax diħen nieħu xawer. Interessanti. Ma jmux li l-għirrit l-Edward. Edward mhux qiegħed hawn. Lilu rrit inkellem. Tibżax, ejt lili. U x'in jiġi ngħidlu. Lilu rrit inkellem. Rrit ngħidlu xi ħaġa personali. Tibżax issa ngħaddili ieħor mela meta jkun hawn. Għafi ma ħallejtniex inkellimha. Kemm minn tajju? Jien nejra lik. Ma x'tagħmel? Tejra lija, x'kien kont ħallini nkellimha? U ddaħħax nisbik, ma ħallejtek tkellimax minħabba dax għalli biex neħles minna. Ma ħallejtniex inkellimha għax taf li tifanzja. Għalfejn titħaq. X'għandi ħażin? Ara biss isemmili l-hairline. Xi tridni ngħidlek fuq moħħok? Għandek moħħok pulittant. X'ista tgħidli? Tas kemm min nista' ngħidlek fuq imnierek. Jekk ħaterġgħu tilletikaw, ħanispara fuq wieħed minnkom. Smajt qallek, oqgħod attent, toqgħodx taqbad. Kemm inti bravu moħħok mimlierf, qed tagħti tort lili. ċettilkom issa jien. ċettilkom? Morġi biħobs. U intu qod hemm. Wara min jitkellem minnkom għax ħażin jispiċċa. U nispera ma jħabbax dak il-bieb għal darb'oħra għax ħażin ħanispiċċaw. Ħażin ħanispiċċaw. Nista' nitkellem? Xi trid? Biex nara min hemm. Ara minn hemm. Min hemm? Jien George, iftaħ ċar. Issa ġejt int, misnaqat nistennik ukoll. Issa tlaqlem. U ejja ftaħ ċar. Isma' minni George, itlaqlem u niltaqgħu għada. Mur, mur. ċar, toqgħodx tagħmel ta' tfal. Iftaħ. Għadlek iftaħ ċar. Ha, ismek ma tiftaħx titfal bib ġewwa. Wieħed. Tnejn. Nejnu bitċa. Ros. Verek. Għax daqqa ta' ras u laqx kont iġibu l-bib. Emmek intom għedin hemm. Min fetħu l-bib. Jien ftaħtu l-bib. Issa idħol. Wara qalbek warajk. Idħol. Idħol. Wara qalbek warajk. Isma, nagħlqu jien il-bib peress ma nagħlqu xu waraħ. La malqu xu, għalqu int. Nagħlqu jien. U nispera li ma jerġa' ħadd taħabbat, għax ħażin ħanispiċċaw. Ħażin se nispiċċaw. Min rida ġejn issa? Antom hawnhekk jekk? Dejjem ġejn in-nies? Għala minna. Min hemm? Jien rġajt, les mix-xawer. Les minna. Ejva lest bix-xawer, imma jonqosni l-blow jaftit ċari. Edward, ġie lura. Lej għadu ma ġiex, imma jekk trid tgħidlu xi ħaġa jew tħalli xi risposta jgħidha lilu x'in jiġi ngħidu. Diġà għatlek, lilu rrit, messa nerġa' niġi. Għaxejn tipprova li trid. Min qed jipprova, jiena l-ġid tagħha ngħidilek biex ma terġax tiġi. U ismintom ħatiqpaw hawn, sa tagħmlu, ħatiqpaw hawn għal dejjem jew? Taħħa sieħbi orat il-mistoqsijiet hawnhekk aħna nagħmluhom, ħadd iktar. Se nagħmlu aħna hekk nibqgħu hawn vera. Inna. Irridu kien hawn ftit tal-kwid biex forsi nkun nista' naħseb. Ħajaħseb. Qed taħseb? Kif jista' jkun naħseb jien? In-nies kollu ġejnu sejrin. Biex qed titqu intom. Tawa! Int, ara minn hemm. Min hemm? Jiena ċal, Lorenz. Naħseb aħjar tmorru l-hemm ta' għax mhux qed inħossni sewwa. Naħseb qabdiet l-influenza dik milli tittieħed. Fil-fatt Edward qisu biċċa tal-arza laqas jiflaħ jiċċaqlaq. Ma dak minnu ma xiex. Ej, jiftaħ ċal issa nagħmel ġandkom jien. Għedlek milli tittieħed. Mela nsejk li nnuħu t-tilqima fuq ix-xogħol. Ej, jiftaħ. Jew għandek xi waħda qed taħbiem ġew. Eżatt, kif tajt? Jiena mill-ewwel xemmejta tinti il-biċċa. Ej, jiftaħ. La, badnik, m'hemmx tagħmel. Mhux se niċċaqalqu minn hawn qabel tiftilna ċal. Ej, jiftaħ! Li min qed taħbiem ġew! Ej, jiftaħ! Jan it-tien! Lejli qed jaħbi. Tidu xi ħaġa issa? Kontenti?
Idħlu minn hemm. U għodu ħdej l-oħrajn. Wara minn minnkom jitnifes. Ejja, ħafu, idħlu. Għax ma t-nis mill-ewel, ċaħkonna li t-qulem. Provajt ngħidlek imment trid tilaba tal-wajs, trid tilaba tal-professur. Mux waħdi maċċex mill-lider. Kolla mardilkom il-polikarja. Aqtawa, ma rix nisma' aktar ċoċati. Kwiet irrid, forsi nkun nista' naħseb. Forsi kun jista' jaħseb. U inta ma tgħix nofsa kell moħra, fimtni, għax ħażin tispiċċa. Nispera li ma jarġejġi ħadd issa. Tajjeb. Mela l-ewwel ħaġa li għandi bżonn. Jien rġajt! Idħol għamil li pjaċi u teċ kell moħra x'għażisti. Ma niferħekx iktar, idħol. Oj, għala kif tkellima, ta' u toħx tagħmel għaliex għandek il-pistola għax raġel braġel ma ngħidu kemm mitbuli. Fid-dinja hawn ġiex tipi ta' nies. Hawn dak li għandhom il-pistola. U hawn dak li m'għandhomx. Issa trid xi ħaġa, trid xi ħaġa. Mhux għax qed iżommu li ma lejna kif iżis għandek. Oj. Dak x'inhu jagħmel hemm? Ma minn għalik li tagħmel li trid hawn int, Għax kien hemm offerta speċjali, jekk tibgħat 50 SMS, iżidulek li nofs fil-kont. Ġibu l dak il-mobba għax intik daqqa tajba ġolos moħħok. Anke danduna li fuq moħħok jaqgħu dokumandamenti kollha. Ma ħejjed tara, għax ma tax imnierek, jisa passiġġiera. Missek titħajjar tikrih moħħok jaqgħu jagħmlu riklami fuq u jiġi isu mobile billboard. U inti ħsieb meta tiftaħ xi bieb, u li wiċċek il fuq għax ħabatlek. Moħħok ranway qisu. Pinocchio. Globu. Biex ispat. Erġejda. Sfidani. Erġejda. Wieħed, tnej, tlieta. Essolura. Essolura, non mi cominci lei, essolura. You ain't not about a hound dog, crying all time. You ain't not about a hound dog, crying all time. You ain't not about a rabbit, you ain't no friend of mine. Yeah! Il-ġenna? Jew l-infern. Il-purgatorju. Jimporta nipruvaħ, please. U darbohra li. Attent kif tkallimni. You ain't no friend of mine. ġejta komplement tal-flus. Le, ħallihom. Lilek mux ġetlek biex ma tersaqx iktar law. Jew tiddi nerġa' nkaxklek il-barra, balalu! Inti l tgħid balalu. Restajta tajjeb. Xi ħadd waħħallek ta' żejda. Mur, iftaħ. Jasli jastini. Għatlek biex iċċempel li ċesku biex irranġalek l-ilma, immien trid tagħmel ta' rasek, tqabbad lili. Min fili. Kif tista' tgħidlek? Ħadd irid inħoloq post speċjali għalik fl-infern. Mhux tal-li tidej, tal-li gittib ukoll. Għalek għada,
U ma tafx patakka fil-plami. Driver ta' Oh my God, even. Sorry, I said the wrong thing. Oh, Salib. U kol, minn fuq li għetni u sieba toqgħod tajjarni. Ili ngħidlek dal-qattar dal-bottle trap xhur. U ma nafx qedlek is. Sikkalu ximkien. Sikkalu ximkien, fej ma nafx biex. Xi ġifieri? Taf kemm ilek tgħid? Imbagħad nara. Taf kemm ili ngħidlek biex tissikka l-bottle trap biex forsi jispiċċa. Għatri, jispiċċa. Jieqa baqatta. Aw, Salib. U kol, minn fuq l-etni u xsibet toqgħod tajjarni. Taf kemm ili ngħidlek biex tissikka x'imkien dan biex forsi jieqa. Ija, għalhekk qed titħaq? Taħseb li minix kapaċi nsewwija? Inqgħod. Jaqżis, istana rik. Għamlu bil-botik. Perżut ġobba tajja. Tajja. Perżut. Għamlu bil-perżut. Imma ġobon provolone lajt bis-sanna. Maħlux, ġobon. Ġobon. Jien ġobon. Lejnu diċa! Lejnu nofs! Qabellek tiftaħ, għax daqqa ta' ras u laħx kont ċibċibu. Provajt ngħidlek hemm min trid tilaba tal-wajs, trid tilaba tal-professur. Milli jidher mhux waħdi maħxex. Martilkom kollha kappulikan le. Kapuljat. Kappuljat. Ma kif jista' jkun naħseb jien, meta jkun in-nies ġejjin X'għamil, George, diżastru!